sal-milkom. Il-program li sal-għamil l-lu għatma mill program bħalu fuq il-television. Pickles. Jina sen-nuża il-basal, il-ċili u l-ħjar. Pero tista tamel ħafna affarijiet bil-pickles. Kull ma li tikollok tamel taħlita inti, fi għandek il-weraq tar-rant, għanna bastun tal-kannella, għanna bżar sħiħ, għanna koriander, għanna l-kosbor, għanna dik li jgħidu l-mustard seeds, u ftit-ginger, trap tal-ginger. U jiena nagħmlu differenti il-basal tal-pickles, ħafna differenti, u se nispjegalkom. Mela l-ewwel ma nagħmel nitfa' ftit minn din taħlita. Fil-qiegħ hawnhekk ħalli kollna toma tajjeb, basal żgħir, nippruvaw nistifawh tajjeb. Importanti il-vazetti jkunu jinalqu, tistgħu tużaw mason jars, tistgħu tużaw bħal dan li qed nużajjib. Importanti illi jkunu jinalqu tajjeb. Sen nitfa' ftit ieħor fil-wiċċ biex joqogħdli fil-wiċċ u se nitfa' marfa u nofs zokkor. Se nuża ħall abjad u l-ħall qed insaħħnu ftit. M'hemmx għal fej il-ħall ikun jagħli, imma jekk insaħħnu ftit ikun biżejjed. Jiena nippreferi ħall abjad, ħalli l-basal jibqgħu żbieħ. S'intendi l-vażetti ħsilnihom qabel, xellna l-forn, tfejnih u daħħalnihom hemm, ħalli jisterilizzaw ftit. Oħdu attenti għax ir-raħa tal-ħall, speċjalment jaħraq. Hija penetranti u jifgak. Taraw meta l-ħall ikun abjad kemm ikun sabiħ. Dan huwa basal li fiftit ġimgħa oħra mhux ħafna ikun lest. Ara kemm jibqa' il-kulur tiegħu sabiħ. Aħna nagħmluh wisq nużaw kulur skur. Kulur skur. Issa hawnhekk se nuża l-istess, però se nuża jiena li nsejt nitfa' issa nżidu huwa ċili. Hawnhekk se nitfa' basal illi huwa ċċoppjat. Huwa mqatta. Huwa mqatta biex jitraffi. Se nitfa' nżewġ ċili. Anke fil-vażett jagħmlu sabiħ. Dejjem inżidu naqra oħra. Dak li nagħmlu pickling spice. Tistgħu anke ssibu tixtruh f'xi pakketti. Se nżidlu. Zucker
Ara taħsbu illi da se jiġi ħelu, eh? Billi nużaw iż-zokkor. Mhux se jiġi ħelu. U se nżid il-ħall. Però importanti li kolkom ħallabjat illa lix jek tamlu ħallabjat jibqalkom sabiħ. Tip ta' iħol li sen għamel uwa illi sen għamlu shredded onions. Il-basal uwa shredded. Mhuwiex diffiċli illi ssibu ħall-abjad. Mhuwiex diffiċli. Hawnhekk għandi jiena diġà il-basal hawn. Qed minnu nitfgħu. L-spices minħabba li da ħawduhom ftit nżidu sokkor ukoll. Nżidu ċ-ċili. Nafsu bidejna. Dan huma slajsjati. Jekk taraw tajjeb huma slajsjati. Huma forma differenti. Fl-antik kienu jgħidu illi jekk il-basla tolqotha timmoffaw. Aħna hawnhekk qegħdin nislajsjaw. Slajsjajni ħb'magna. U anke għat-tajnieħ. Hemm ħafna x'tistgħu tagħmlu. Tistgħu tagħmlu, tippreservaw ukoll il-ħaxix bħal mija ġardiniera. Nitfgħu t-sokkor. It-sokkor jgħinha ħafna, eh? It-toma jiġi tajjeb. Mela, dan ħalest ukoll. U ma tliet. Jiena ma mpoġġihomx fix-xemx, imma mpoġġihom fil-kċina. Ma ndirx bżonn ix-xemx biex inti tagħmel il-basal. Bix-xemx it-temperatura tisplodi. Ma rridux aħna hekk siġġimat u jkunu lesti. Siġġimat u jkolkom il-basal lest bħal mhuwa dan. Ikwa armeċ bħal hekk, mhux skur, mhux iswed, jekk intom tixtru il-basal ta' barra, innutaw illi dawn ikunu hekk l-istess. Hawnhekk għandi iċ-ċili bħal muwada, l-istess fil-ħall. Għaw għandi l-bżarijiet, għandi dawn il-bżar jaħarqu ħafna biex jagħtu flavor. Importanti li nagħmlu l-beraq tar-rand. Bżar aħdar sħiħ u hawnhekk għandi ħjar żgħir. Però dan mhux fil-ħall, huwa two-thirds ilma u one-third ħall.
Però poggio fil-friċ. Dan poggio fil-friċ, għax jimur malaj. Però dan, ma nix bżon xemx, nixtiekom tippruvawom, forsi mux daqsek nikkonvinċikom illi il-basal tatik il-smemx għalfej jikun fil-xemx, aktar ma jkun fil-xemx, da aktar se jkollu temperatura għawija, u għana temperatura iktar minn 130-140, ma nix bżonna, u 140 il-ħall stess itella temperatura ta' 140, ippruvaw u taraw kemm ma jiġi xartab, kemm ma jiġix mifquħ, kemm taħt sninek tgħobja ċirtiklu, anki sempliċiment basal, b'xi galletti u b'xi biċċa ġbejna u tara kemm ikolkom basal, pickled tajjeb. Għandna basal sħiħ, basal imqatta, basal shredded. Iddeċidu intom kull ma tridu ħall abjad, ħalli fl-aħħar araw kemm jibqalkom żbieħ. Kieku dak inħall l-iswed xejn ma tidher aħmar, dan għaddew is-siġġima tiegħu, anki dana u dan ukoll. Vol diri importanti li jintom tagħmluhom kifet ilkom jien u għamluhom x'imkien fil-kċina, fid-dar, f'xi kaber fejn tridu. Jagħmluhom label b'karta meta għamiltom ħalli ma tużhomx qabel siġġimgħa.